Fil-Life Sciences Park f'San Ġwan saret it-tieni laqa minn sensiela oħra ta' gvern li jisma' post li ntgħażel bi ħsieb għaliex aktar minn nofs l-ispazju disponibbli fih huwa diġà meħud minn intrapriżi Maltin u barranin, tant li aktar tard din is-sena dawn se jibdew joperaw minnu. Dawn id-dettalji tom il-Ministru Chris Cardona li flimkien mas segretarju parlamentari José Herrera spjega kif il-prospetti ekonomiċi ta' pajjiżna huma pożittivi. It-tnejn tkellmu dwar miżuri differenti mħabbra fil-budget tas-sena d-dieħla ftit tal-imilu u qablu li l-ekonomija sejra tajjeb ħafna fid-diversi joqsma li jaqgħu taħt il-Ministeru tagħhom. Il-Ministru Chris Cardona xejjen ix-xettiċiżmu tal-Oppożizzjoni dwar kemm it-tkabbir ekonomiku huwa sostenibbli u biex prova dan ġab diversi eżempji. Ewlenin fosthom hemm iż-żieda ta' medja ta' 8 azzjendi ġodda kuljum u rekord ta' aktar minn biljun euro f'importazzjoni ta' makkinarju u oġġetti intiżi għall-investiment kapitali. Illum in-nies qegħdin iħossu l-effett ta' deċiżjonijiet serji li ttieħdu sa mill-bidu ta' din l-amministrazzjoni u għalhekk qegħdin naraw żieda fil-beħ mill-ħwienet, qegħdin naraw rekord ta' importazzjoni għal konsum privat u allura il-local consumption qiegħda tiżdied li tfisser illi hawn iżjed flus fil-but. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera ħabbar li fi ftit tal-ġimgħat oħra se titnieda white paper għall-aġenti tal-proprjetà. Dan biex is-settur tal-proprjetà jara titjib anke fejn jidħol taħriġ u għarfien meħtieġ mill-aġenti tal-proprjetà. Fl-istess waqt qal li s-sensara mhux se jintlaqtu minn tali abbozz ta' liġi. Tkellem ukoll dwar linji gwida li se jinħarġu fil-jiem li ġejjin dwar skema ta' residenza li għandha tiġġenera investiment qawwi fil-pajjiż. Se noħorġu il-guidelines, ġiġa ħriġna il-legal notice u l-idea hi li kif morna tajjeb daqstant fil-programm riħol ta' ċittadinanza u morna aqwa mill-ħsibna u ntqal illi għanna l-aqwa skema fid-dinja, għanna skema oħra ta' residenza, skema holistika illi għandha tiġġenera investiment qawwi kemm għal dak li huwa investiment fi flus fil-pajjiż. Kemm għal dak li għandu jikkonċerna ripple effect, pero għandha tgħin mod dirett l-industrija tal-bini. Herrera refera wkoll għall-qasam marittimu. Din kienet ilha pendenti din il-politika integrali marittima. Sa mill-2007 kulħadd dejjem ikun hemm vot minn gvernijiet rispettivi, kull budget ikun hemm vot. To one point time għadna isma' about time illi dan il-pajjiż modern sejr qudiem ikollu politika maritma integrata, fokata.